Laqa organizzata mill-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali għas-sindki poġġiet taħt il-lenti il-problemi kbar li għadha maħkuma minnhom is-sistema ta' trasport pubbliku. Il-laqa saret wara appell li sar mill-Kunsill Lokali ta' Witilgħajn dwar l-effetti negattivi tal-band buses fuq l-infrastruttura lokali minħabba il-ħsarat li qed jikkawżaw. Is-sindku ta' Ħaltarxien Pawlu Farrugia spjega kif l-Arriva mhux qed tieħu responsabilità ta' ħsarat li qed jikkawżaw il-band buses. U tefaħħa f'4 metru isfel. Mandunax biha. Meta jiena kibt l-Arriva. Għallu li għandek evidenza li aħna? Għetlu iva. Għatlu l-barrier blujer. Għalli ta' sekk m'għandek xejn. Għetlu ma ejja l-uffiċu. Għandek biċċa mit-trakk, x'qed għandi. Madana kollu is-sindki ma lmentawx biss dwar il-band buses. Ħafna lmentaw dwar il-fatt li l-Arriva ma jirrispettawx l-iskeda tal-ħinijiet. Toħroġ mill-Università fit-Tmiem. Ta' mill-sija u 3/4 t-nistennu biex taqbad il-vapur tal-10, forsi. U taqbad ta' nofs il-lejn imbagħad. U tispiċċa d-dar f'xi-nofsien li jgħid tal-mispija. Il-pasta żgħata u l-mankra li jżommu huwa l-pasternu ġewwa l-awra tal-mistħija. Il-mijiet ta' turisti li jiġu fil-pik. Kif jinżamm? Is-Sindku Nazzjonalista tal-Pjetà Melkem Mifsud qal li l-Assoċjazzjoni għandha titkellem ukoll mal-Arriva. Bid-drivers li hemm, jiġifieri jekk hemm problema kif qal is-sindku ta' Massa Skala li band buses mhumiex tajbin għal dik il-lokalità. Jiġifieri aħna rridu nkunu minn ta' quddiem li ngħidu isma' Sur Arriva, tużax il-band buses f'din iż-żona. Minnaħa tiegħu is-Sindku Nazzjonalista tas-Siġġiewi Kerol Aquilina ammetta li r-riforma waslet għal iktar karozzi fit-toroq. Frekwenza jidher li hemm problemi kbar fil-frekwenza partikolarment fil-ħinijiet fil-ħodu. It-tieni puntualità, jiġifieri jekk ma jistax jibbaża fuq is-servizz kif hu bħalissa, u allura għandek nies li qed ikollhom jirriformu għat-trasport personali tagħhom. Is-Sindku ta' Birzebbuġa qal li n-nies jilmentaw mal-kunsilli għaliex qed jibqgħu jaslu tard tax-xogħol, iżda meta l-kunsilli jgħaddu l-ilmenti lill-awtoritajiet dawn jiġu injorati. Nikbol il-Ministeru, aħna nagħti klasna, allura ma nagħmilx veru, huma għamlu l-Kunsilli Lokali għax ta' skemm jafu huma x'għandhom fil-lokal ma jafħad, mhix veru, dan għandna għajmu jagħtu klasna jew ma jagħtux klasna jew dan nagħmlu l-bibinu. Il-ment ieħor komuni kien li s-servizz fil-periferija tal-Irħula huwa inaċċettabbli u l-riżultat hekk in-nies qed ikollhom jimxu distanzi twal u li fil-waqt li ħafna nies jagħmlu ħinijiet twal jistennew ġieli anke bla bus shelter f'partijiet oħra ta' Malta tara tal-linja għaddejjin vojta. Uħud saħansitra sostnew li l-Arriva jinterossom biss mill-profitti. Il-pubbliku mhuwiex moddinajli. Mhuwiex aċċettabbli. Illi għadha kumpanija, illi l-ispirtu li jiddereġila huwa il-profit. Jħadu l-belli liri u minkejja li ħadu daw il-belli liri is-servizz ġie qal milli konna qabel. Għalkemm f'minoranza assoluta kien hemm min qal li s-servizz tal-Arriva huwa tajjeb. Ktibt fuq li ktibt u kull ilment ġi jiġifieri tajjeb. L-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali ser tkun qed tiġbor l-ilmenti tal-Kunsilli Lokali u tippreżentahom f'laqgħa li ser ikollha mat Transport Malta. Għaldaqstant, l-Assoċjazzjoni se tkun qed tieħu l-inizjattiva biex tiltaqa' mat Transport Malta u jekk hemm bżonn iva se neħdu l-pariri legali biex nieħdu l-azzjoni kollha li hemm bżonn.